Malta reġgħet kisbet l-ewwel post fl-Ewropa fil-qasam tas-servizzi governattivi online, hekk kif il-Kummissjoni Ewropea ppubblikat l-aħħar edizzjoni tal-e-Government Benchmark. Pajjiżna kiseb l-ewwel post punteġġ ta' 99.4 minn massimu ta' 100 fil-provvista ta' servizzi online offruti lin-negozji u punteġġ ta' 99.1 għas-servizzi maħsuba speċifikament taċ-ċittadini. Ir-rapport tal-e-Government Benchmark evalwa 96 servizz diġitali f'kull pajjiż permezz ta' eżerċizzju ta' mystery shopping u analizza aktar minn 14,000 sit elettroniku governattiv madwar l-Ewropa. Malta kisbet riżultati li jaqbżu b'madwar 11% il-medja Ewropea fis-servizzi diġitali għan-negozji u b'14% il-medja Ewropea fis-servizzi ġeneriċi għaċ-ċittadini. Pajjiżna kiseb ukoll punteġġ massimu ta' 100 fl-oqsma tas-sapport lill-utent, it-trasparenza u l-mobile friendliness, riżultati li l-kol jissarfu iżjed mill-medja Ewropea. Minn barra hekk, Malta wkoll kisbet riżultati eċċellenti fl-indikaturi relatati ma' Single Digital Gateway, inkluż punteġġ perfett fil-kategorija Cross-Border e-Payments, illi tkejjel il-faċilità tal-ħlasijiet elettroniċi bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana sostna li dawn ir-riżultati jikkonfermaw kif is-Servizz Pubbliku Malti qed ikompli joffri servizzi diġitali ta' kwalità li jagħmlu differenza konkreta fil-ħajja ta' kuljum tan-nies. U enfasizza li l-investimenti sostnuti fi trasformazzjoni diġitali qed iwasslu għal riżultati tanġibli u jkomplu jsaħħu l-effiċjenza u l-aċċessibilità tas-servizzi pubbliċi. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Robert Abela qal fuq il-midja soċjali li din il-kisba tirrifletti l-investiment kontinwu tal-pajjiż fit-trasformazzjoni diġitali u l-impenn tas-servizz pubbliku biex jitejjeb il-ħajjiet tan-nies kuljum.